Ħanibda billi ngħid kemm jiena gburija li dil-kollaborazzjoni u bis-sehem minkejja il-limitazzjonijiet tagħna il-President's Foundation for the Wellbeing of Society qed tagħti fuq dal-proġett imma fuq is-sehem li kienet qed tagħti matul dal-aħħar snin. U se nitlaq minn punt li spiċċa bi Helix. Il-ħtieġa li għandna li din leġislazzjoni mill-aqwa li pajjiżna għandu li llum qiegħdna fuq qudiemnet fejn għandhom x'jaqsmu l-libertajiet ċivili, fejn għandhom x'jaqsmu id-drittijiet ta' persuni gay, irridu nenuha. Għax il-qafas legali huwa importanti immens, imma dak huwa l-fundament. Għandna bżonn immorru issa l-passi li jmiss dik li ngħinu l-bidla fil-mentalità, il-bidla fil-kultura, l-bidla fl-attitudni. U di torbot ukoll ma' dak li qal Nila. U grazzi Nila li xtajtni ftit idejat hemmhekk x'in kont qed nisimek. U nirringrazzjak tal-kuraġġ tiegħek li inti qsamt magħna affarijiet tiegħek tal-familja tiegħek. U ħanibda minn xi ħaġa li nidentifika ruħi magħha jiena meta smajtek tgħidha. Li inti qed tallem ħaġa d-dar, u mbagħad it-tfal imorru l-iskola u jiġu b'xi ħaġa oħra. Din l-interferenza bejn il-valuri li nixtiequ nagħtu mid-dar u mbagħad issib xi ħaġa kontrastanti komplet. U jiena kelli esperjenza simili. Esperjenza simili meta l-tifla tiegħi jiena ma rridx intellaħ f'kuntest trid tinkisser mill-bidunet li l-istereotipiżmu biex it-tifla tiegħi kollha ċans li ma tħares lejn in-nies skont l-orjentazzjoni sesswali tagħhom, imma tkun tafi ikollha l-opportunità li tiżviluppa l-potenzjal sieħ tagħha. Li kienet tarani d-dar jekk marli plug inbiddel il-plug, jekk kelli bżonn naqbad il-pinsellu żbajt, u l-affarijiet l-oħra kollha li jkollu bżonn tagħmel id-dar. U allura fost l-affarijiet li mill-ewwel indunajt hija l-ixxu tal-kuluri. Inti tilbes il-blu għax boj u jlibsuk il-pink għax dan fi żmien it-tifla tiegħi naturalment mhux qed nitkellmu l-bira, saddew ftit ta' snin mhux ħażin. U allura jiena kelli din dejt mill-affarijiet il-bażiċi però kienet mur il-nursery u tiġini lura li trid tibdel fors tilbes di tracksuit roża. Għax hekk kienu qegħdin jagħmlu. Fil-interferenza ta' bej dak li aħna fil-familja nixtiequ ngħaddu l-itfal tagħna f'kuntest ta' valuri, f'kuntest ta' mentalità, f'kuntest ta' kultura, ikollna l-interferenza tagħhom jew mit-tfal stess, għax naturalment ikunu ġejjin minn kuntesti oħrajn jew nkella mill-iskola, ġifri fejn taw it-tfal. U fakkartni f'din, għax kont ħadd kedda kbira jiena, mort l-iskola, bdejt ninsisti li l-tifla tiegħi ma jgħidulix da d-diskors. U mbagħad ukoll jiena naħseb li hemm affarijiet li huma verament komuni. Għaliex pereżempju dak li smajtek tgħid fuq l-ixxu tal-adozzjoni u r-reazzjoni tat-tifel li saqsa jekk mhux se jara l-ommu iktar, din hija xi ħaġa li smajta minn koppji oħra. Koppji oħra u allura naħseb li dan in-network jekk Alla jrid meta nissudawh u jaħdem u kif qalet Tap Roots nagħmlu pas-soltu l-evalwazzjoni u naraw measure the outcomes as well, naħseb nistgħu nħarsu lejn il-pass li jmiss. Li mhux biss tibqgħu magħluqin fi grupp ta' familji gay, imma nġibu on board ukoll familji oħra biex jaqsmu l-esperjenzi tagħhom magħkom ħalli dawk il-coming grounds nkunu qegħdin naraw nkunu qed niftħu u nibdew nirrealizzaw kemm verament il-familji kollha kull waħda hija differenti minn xulxin imma għandna esperjenzi mill-iktar simili. U allura jiena naħseb li l-kontribut tal-President's Foundation for the Wellbeing of Society għal Pride Week dis-sena flimkien ma' l-MGRM se jkun verament fuqtu. U gburija b'dan l-ispazju sejfu rispettus li aħna se nkunu qegħdin noħolqu ġewwa l-Palazz ta' San Anton kif għamilna anke s-sena li għaddiet fil-run-up u fix-xogħol intensiv li kien hemm biex sar il-video Our Children Are All Right
li konvinta jien li se jagħti esperjenza mill-aqwa. Esperjenza mill-aqwa li l-kull min se jkun qed jipparteċipa. Naturalment nemmen ukoll li anke esperjenza mill-aqwa lill professjonisti li se jkunu wkoll hemmhekk biex jaqsmu, jixxerjaw u forsi anke jiggwidaw u jimmentorjaw xi ftit, etc. Aħna dal-pass qed nagħmluh minn għall-ħars ma kienx l-initial contacts li kien qed ikun hemm regolari matul dal-aħħar snin, għaliex kieku forsi ma wasalniex għal dal-pass. Dal-pass inħoss li jista' jwassalna l-passi oħra, ħalli nkomplu ngħinu biex mhux biss niftaħru li bħala pajjiż aħna fuq qudiemnet fid-dinja fejn tidħol leġiżlazzjoni, imma niftaħru wkoll bħala pajjiż li aħna qudiemnet fid-dinja fil-bidla kulturali u mentali li għandna bżonn biex nassiguraw li pajjiżna jkun verament pajjiż mudell tal-inklużjoni, pajjiż mudell li jgħannaq lil kulħadd, pajjiż mudell li nħarsu lejn xulxin b'sens ta' ferħ, b'sens ta' rispett mingħajr ġudizzju. U allura fil-waqt li rrid nirringrazzjakom l-Ruth u t-tim tal-President's Foundation, l-Colette, ta' dil kollaborazzjoni u jiena nifraħ ħafna, naħossni li kull darba li nikkollaboraw għandna ċelebrazzjoni għaliex ma tantx għandna kultura ta' kollaborazzjoni f'dan il-pajjiż u kull meta naslu biex nikkollaboraw ngħid verament qed niċċelebraw xi ħaġa oħra. Nirringrazzjakom il-koll ta' dan il-kontribut mill-aqwa u dal-statement qawwi li aħna qegħdin nagħmlu barra li qed naħdmu bis-serjetà u b'mod konkret biex ikollna soċjetà li tkun tassew inklusiva, rispettuża. Nirringrazzjakom.